Is-salmi huma tal-ewwel ġimgħa, il-ħamis. Qegħdin paġna 75, 57. 75, 75. 57, sorry. 57, 57. Tal-martri. Martri. Mbagħad l-innu u l-kumplament qegħdin page 751. Għamlu marka page 751 komun tal-martri. Ċekkja xi ħaġa ta' tal-ewwel ġimgħa u l-komun tal-martri sew. Mela l-ewwel insibu l-innu mbagħad nerġa' nagħtihomkom bil-mod 751 nqumu bil-wieqfa fejn għandna lejn it-tmiem tal-paġna għal iktar minn wieħed. Imbagħad nagħmlu t-tieni strofa għall-irġiel martri, naqbżu dik għan-nisa martri u ngħidu l-aħħar tnejn. Sa mmexxikom bil-mod. Page 751. O Allah, ejja eħli jisni, mulej fihi t-taxenni, gloria lil-Missir u lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu is-sawdejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. Inxandru bin-nota tifħir il-merti li kisbru l-martri bremi l-qawwi tagħhom, tintelarru bil-fel qaddis tal-festa ta' dawn in-nies qalbina. Għax brida sħiħa maqdru d-dinja mkabra, għartni xfani ma troċċi l-frott li twiet, u mxew warajk mulej Ġesu għaxemnu li jien sultan ta' kelmtu. Il-sim maħluq ma jseħlu għatti fisser, xiħlas sabiħer fajt tal-martri tijek, li bistom l-aħmar daqs id-dem li ċarċru, u mlejtom b'dawl il-glorja. U dimek Alla wieħed tliet persuni, nixteħtu biex naflar blindima f'qalbna, għatina maħfra u slim biex is-sawdejje, infaħru t-tiba tijek. Amen. Zommu sinjal page 754 minn fejn se nieħdu lezzjoni qasira wara s-salmi. 754.
754. Mbagħad immorru issa għas-salmi illi qegħdin paġna 58. Għodu bil-qeda, sibu s-salmi, sa ngħidulkom bil-mod. Sibu s-salmi, page 58. Jien sejjaħtlek u int fejjaqtni mulej, infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax irfajtni u ma ferraċ l-edewwa tiegħi bija. Mulej Alla tiegħi jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej tellajt li mill-mewt ir-ruħi, listni minn dawk li niżlu fil-ħofra. Għannu lil mulej ħbieb tiegħu, faħru l-isem imqaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħna tiegħu, iżda mmur sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi għajat ta' ferħ. Mela jien qed fl-aħjar tiegħi, żgur li qatt ma niċċaqlaq. Mulej bil-pjaċir tiegħek fuq muntanja qawwija qedni. Imbagħad ħbejt wiċċek minni u jien tħawwat għal kollox. Lilek sejjaħt mulej, lil sidi tlabt il-ħniena. Xtieħu int jekk inkun mejjed jekk jien ninżel fil-qabar? Sej faħrek forsi jitrab, sej xandar il-fedeltà tiegħek. Ismani mulej u ħenna għalija, kun mulej il-għajnuna tiegħi. Int bdilt li fis-sfin l-għali tiegħi, neżżajtni minn niked bil-ferħ għażimtni. Għalhekk ruħi tannilek bla qiegħda, mulej Alla tiegħi. Infaħrek għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien jien sejjaħtlek u int fejjaqtni. Mulej, infaħrek għal dejjem. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej. Ħin il-bniedem li ħtijitu maħfura li għandu id-dnub tiegħu mistur. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu l-mulej u ma għandu ebda erq f'qalbu. Jien bqajt siket u infena ġismi, jiena nokrob il-jum kollu. Għax lejlu nar it-toqol ta' idek fuqi, saħt infniet bħal bisħana tas-sajf. Id-dnub tiegħi jien stqarrejtlek u l-ħażen tiegħi ma ħbejtulekx. Jien qed quddiem il-mulej nistqar ħtijieti u int ħfirt li l-ħażen ta' dnubi. Għalhekk kull minu twajjeb lilek jitlob fi żmien in-niked. Jekk ifuru il-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħqu. Int kenna għalija mit-taħbejt ħarisni, iddawwarni u tferraħni bil-ħelsien tiegħek. Nagħlmek u nurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomm għajnejja fuqek. Tkunux bla sens bħaż-żiemel u l-bal li bil-ġiem u jridni trażżanhom biex jirnexxielek tiġbidhom lejk. Ħafna huma dbatijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħniena. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej, għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Ħin il-bniedem li jebda ħażen ma jodlu il-mulej. Il-mulej Alla ta' is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġinus kollha jaqduh. Niżuk ħajr, mulej Alla li tista' kollox, li jintu li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġinus implew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsirħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lill-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-sakka ta' demm il-ħaruf u bis-sakka tax-xhieda li taw. U xejn ma għożew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-mulej Alla ta' is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġnus kollha jaqduh. Sansibu paġna 754, 754. Il-lezzjoni qasira qiegħda fit-tmiem tal-paġna 754. Lezzjoni qasira mill-ewwel ittra ta' Petru. Eżis, ifirħu għax intom qegħdin tissiebu fid-dbatijiet ta' Kristu biex aktar tifirħu u titennew bid-dera tal-glorja tiegħu. Jekk imaqdrukom minħabba l-isem ta' Kristu, ejjin intom fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja li hu l-Ispirtu ta' Alla. Bil-wifqa. It-tieni strofa l-iktar minn martri wieħed. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Għajtu bil-ferħ intom il-kol ta' qalbkom safja. U tennew fil-mulej. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Ifirħu twajbin u tennew fil-mulej. Jifirħu fis-sema l-erwieħ tal-qaddisin li jimxew fuq il-passi ta' Kristu. Issa jsaltnu miegħu għal dejjem għax għall-imħabba tiegħu xerdu demmhom. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħtajne fuċu kont tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kun nisel jibda jsejjaħ li ħinija. Għax is-setani jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla jiġkejkni. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħasib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Palma wiet lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Paġna 755, 755. Ngħidu fl-imkien l-antifa tal-Kantiku ta' Marija. Jifirħu fis-sema l-erwieħ tal-qaddisin li mxew fuq il-passi ta' Kristu. Issa jsaltnu miegħu għal dejjem għax għall-imħabba tiegħu xerdu demmhom. F'din is-sija s-Sultan tal-Martri offra lilu nnifsu fl-ikla tal-aħħar u miet fuq is-salib irroddulu ħajru ngħidulu bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru kax ħabbejtna l-aħħar. Inti s-Salvatur tagħna lajnu l-eżempju ta' kull qawwa fil-martirju. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Infaħru għax inti sejjaħ lil-midinbin kollha ħalli jindmu biex tagħtihom il-ħajja. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Infaħru għax tajt is-seta lill-Knisja biex toffri d-dem tiegħek li nċerrit tal-mafra ta' dnubiet, id-dem tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Infaħru għax illum bil-grazzja tiegħek żammejtna sħab fil-fidi. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Infaħru għax illum seħibni hekk ħafna ħwa fil-mewt. Bil-ferħ kollu mulej jinfaħru. Nofru t-talb tagħna quddiem Ġesu preżenti fl-Ewkaristija bdejna ix-xahar ta' Ġunju nitolbuh grazzja speċjali lil mulej illi narfu l-għana illi hemm moħbija fil-qalb tiegħu għalina midinbejn.
Għalina li maħniex fidili lejn il-kelma tiegħu, għalina li mimlijin bina nfusna bis-supervijej tagħna, bil-limitazzjonijiet tagħna, għalina li naħsbu li kapaċi mmexxu ħajjitna u s-sentimenti kollha tagħna fuq din l-art. Numiljaw ruħna quddiem din l-imħabba ħalli narfu l-kobor tal-imħabba li hemm fil-qalb ħanina ta' Ġesu. Nixbru dat-talbiet tagħna billi nkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dunubitna, bħalma naffru lil min hu ħati għalina. U la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intajt lil San Karlu Lwanga u sħabu il-grazzja li jibatu għal Kristu, ejnu kollina bnedmin dajfa biex kif huma beżgħux jibatu għalik, hekk aħna tul ħajjitna kollha jseħħilna bħalhom nisqarruk bil-qawwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna l-Alla, mek jgħix wisaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej. Nroddu Dal-misteru arku btejna, ejjew mela nadura, u qoddimi riti ġodda, suri għodna jispiċċa. Min ġo qalbna nħossu, dak li sensi lejjara, li missiri roddu libe, qalbna kolla kull tifqi, lejjom maħd beħerik ta' qalbna, imħabbitna l-fuq itti, l-Ispirtu li ġej minnu ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bleda dak li rrepetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-Biro Alla Marija Santissima, imbirek għall-Imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlob glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġeli u l-Qaddisin, faħru l-mulej intom ġnus kollha, sekku u kelmet il-mulej durman dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liber u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Addisa Maria Alla, itlob għalina midinbihi, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Għal benefattur ta' din il-Knisja, ħajjunu mejtin, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-sema da fl-ard. Slim għalik, Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fis-slim. Il-lejla tajba l-kulħadd. Risa il-lejl mulejja